Sinjuri, inselmilkom u grazzi miġdid tal-li għattu magħna għal ftit minuti kollox qabel l-aħbarijiet fuq l-istazzjon 1 fejn il-programm qribna iżomkom aġġornati b'dak illi qiegħed jiġri u jseħħ madwarna. Ftit tal-imilu ddedikajna programm għal fazzjoni li għadha teżisti fih dan il-Partit Nazzjonalista. U rejnikom membri parlamentari nazzjonalisti li sarlu mill-ġurnata għadhom ifaħru l-ħidma ta' Jason Azzopardi, l-ex deputat nazzjonalista. Nfakkarkom l-istess Jason Azzopardi li huwa magħruf għal gideb tiegħu u anka għal uħud mir-rikjesti illi qegħdin jiġu miċħuda mill-istess rati u mill-ġudikatura f'pajjiżna. Żewġ membri parlamentari, partikolarment Mario De Marco kif ukoll Beppe Fenekadami, illi qalu li qed jagħmel biċċa xogħol tajba ħafna bħala individwu privat u ieħor kważi qalu għaliex m'għandux jirritorna fih dan il-Partit Nazzjonalista, għaliex m'għandux post fil-Partit Nazzjonalista. Dik l-istess narrattiva hija sinonima wkoll mar-ritorn issa illi rajna riċentament tal-ex kap nazzjonalista u l-ex kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil, illi il-kol kemm aħna nafu kif jagħmel parti minn din l-istess fazzjoni. Faħħar uħud mill-individwi li jagħmlu parti minn din l-istess fazzjoni tal-Partit Nazzjonalista, però partikolarment faħħar ħafna iżjed lil Jason Azzopardi. Ħankun qiegħed inħalli f'idejn Nolan għaliex ser jagħmilkom deskrizzjoni ħafna iktar dettaljata però konċiża ta' dak illi seħħ fl-aħħar jiem, fejn hemmhekk nistgħu naraw iżjed fid-dettall kif teżisti din ir-rabta u din il-fazzjoni. Ħansegwu flimkien. Simon Busuttil ma jaqafx ifaħħar lill-fazzjoni li għamel parti minna hu. Ġifieri dik ta' Jason Azzopardi, David Casa, Carola Kulina u l-Aqda Repubblika. Tant li waqt il-podcast li għamel Simon Busuttil ma' Karl Bonacci rid jagħmel ċara li hemm rabtiet importanti bejn Repubblika, Casa u Azzopardi. Mhux jien biss, hemm oħrajn li fetħu Repubblika nsellmilhom li oħrajn David Casa, Jason Azzopardi. Il-ħin kollu jiddefendi lil Jason Azzopardi. U Robert Abela m'għandux raġun meta jgħid li Jason jew xi ħadd ieħor qiegħed jabbuża. Imma ma ninsewx li dan hu l-istess Jason Azzopardi li qisu qed iweġġa' rjus ta' xi deputati nazzjonalisti li deru visibilment skomdi kif appena jissemma ismu. Taħseb li Jason Azzopardi għandu post fil-PN? Kummenti? Grazzi. Iwa jew le, onorevoli? Grazzenu. Taqbel miegħu? Kix-xogħol li qed jagħmlu suwa sponte u għalih waħdu. Dix kummenti tal. Sorry. Taqsi lilhom la tifaħru huma. Jason Azzopardi huwa persuna li jikdeb, li jgħid il-falz, illi jiffabbrika l-affarijiet fuq in-nies. Imma Carola Kulina mhux tal-istess fejn araw. Jiena nieħu gost li Jason Azzopardi jieħu ċertu inizjattivi. U l-kap nazzjonalista Bernard Grek. Insellem lix-xogħol ta' Bernard għaliex Bernard ħareġ ċolqu wkoll. Sewwa naħseb kien jippreferi joqgħod għall-kwit. Tibżax, Bernard Grek ma tantx jista' jagħmel wisq. You said it all. Evidenti kif il-kap tal-Oppożizzjoni għandu idejh marbutin. Però intant aħna nħallu fidejkom, intom li qed isseguna aħna kif nagħmlu dejjem ftit minuti kollox fejn naddulkom il-fatti u nurukom ukoll il-filmati ta' dawn l-istess individwi li nkunu qegħdin niddiskutu f'dan l-istess programm. Intant grazzi tal-li kontu magħna, nirringrazzja wkoll lil-Nolan tal-li għaddilna dik l-informazzjoni. Nfakkarkom teħtlu fuq il-paġna ta' Facebook qribna fejn hemmhekk tistgħu issegwu uħud mill-klips li nkunu qegħdin intellaw l-istess filmati u żommu ruħkom aġġornati. Grazzi tal-li kontu magħna, qribna mit-tnejn sa' ġimgħa fis-7:15 ta' filgħaxija.